Għix magħna ċelebrazzjonijiet liturġiċi f'dawn il-ġranet qaddisa tal-ġimgħa mqazza fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Ħamis ix-xirka fid-9:30 ta' filgħodu l-unika qaddisa li ssir dakinhar fejn is-saċerdoti kollha f'Malta jġeddu l-wedijiet saċerdotali tagħhom u jitbirku żjud. Ħamis ix-xirka fis-6 ta' filgħaxija it-tifkira solenni tal-ikla tal-mulej bil-ħasil tar-riġlejn. U wara issir il-purċissjoni bl-Ewkaristija lejn l-artal tar-ripożizzjoni. Il-ġimgħa l-kbira fit-3:30 ta' wara nofsinhar. L-azzjoni liturġika tal-Passjoni u l-Mewt tal-Mulej bl-adorazzjoni tas-Salib. Sibt il-għid fit-8 ta' filgħaxija il-fġieli tal-għid bil-magħmudija tal-adulti. Ħadd il-għid fid-9:30 ta' filgħodu il-quddiesa tal-għid tal-qawmien tal-Mulej mill-imwiet. Imexxi dawn iċ-ċelebrazzjonijiet l-Arċisqof Charles Scicluna.